Fl-aħħar jiem f'webinar li sar sabiex jiġu diskussi kwistjonijiet ambjentali li qed jaffaċjaw kemm il-ġenerazzjonijiet preżenti u anke dawk futuri, il-Ministru tal-Ambjent Aaron Farrugia spjega illi hu jhossu kburi dak kollu li għamel il-Ministeru tiegħu minn meta hu ingħata din il-kariga. Kliem li permezz tiegħu tax jifhem illi x-xogħol li għamel il-Ministru ta' qablu ma kienx wieħed li l-Labor jista' jkun kburi bih. Iżda meta staqsejna lill-Ministru Herrera, dan bħal donnu kien sorpriż li Farrugia għamel dawn tip ta' stqarrijiet. Fl-istess webinar Aaron Farrugia tal-impressjoni li mal-ħatra tiegħu beda kapitlu ġdid u li qabel ma sar assolutament xejn f'dan is-settur li kien immexxi minn Herrera. Jiena nkun onest miegħek ma smajtx il-kummenti li qal, jiena bħala Ministru dejjem nimxi b'ċertu kordjalità, hekk xi ħadd kritika lili mod personali, naturalment għandu dritt jikkritika u n-nies għandhom dritt jiġġudikaw. Desiree Grek għal Net News.